Grazzi għal-kooperazzjoni bejn l-entità governattiva Identity Malta u l-Malta Football Association, il-klabs tal-futbol lokali qed jiġu mejjuna fir-reġistrazzjoni ta' plejers barranin minn barra l-Unjoni Ewropea. Żmien stipulat fejn klabs jistgħu jixtru u jbijaw plejers huwa tul ix-xahar ta' Jannar u x-xhur tas-sajf. Madankollu, sakemm klabb japplika l-permess biex il-plejer jinġib f'pajjiżna u jkun jista' jiġi impjegat, jilħaq jgħaddi ħafna żmien, b'konsegwenza li l-klabb tal-futbol jispiċċa jitlef iċ-ċans li jikseb il-plejer. Dwar din il-ħidma konġunta, il-President tal-MFA Norman Darmanin De Majo għal li meta marant il-Prim Ministru Joseph Muscat biex isemma leħen il-klabs, Dr. Muscat ra li jgħin bl-aqwa mod possibbli. Il-work permit kien jixxiddaqet joħroġ xahar, xahrejt, xiddaqet tliet xhur wara. Mela kważi kważi klabb kien qed jiġi bil-fors, tiela player bla work permit jew m'għandux l-affarijiet in order. Il-Prim Ministru biex ngħidlek he went one better. U ħarix bl-idea li rader li konna fast track fil-departiment li kif qalet Julia u għad-departiment li diġa għandu l-volum tiegħu. Nies reprezentanti tal-Identity Malta jiġu għaw fl-MFA fejn ikun jistgħu jħendiljaw l-applikazzjonijiet kollha tal-futbol. Segretarju parlamentari għar-riformi Julia Farrugia Portelli spjegat li din il-kollaborazzjoni ilha għaddejja dawn l-aħħar sentejn u li matula ġew mejjuna iktar minn 150 plejer tal-futbol. Flok proċess jieħu 7 tiem 9 tiem hekk f'temp ta' sija erba applikazzjonijiet ikunu proċessati. Kommessi biex kif qed nagħmlu bħalissa nkumblu nżidu din it-tip ta' ħidma u nkomplu nilħqu aktar persuni fil-kumdita tal-kumpless. Il-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima għal li kollaborazzjoni bħal din turi li dan il-Gvern bil-fatti qed jagħti l-għajnuna neċessarja lill-laqdiet sportivi. Dan naħseb huwa xi ħaġa pożittiva ħafna, xi ħaġa li tkompli tikkonferma l-Gvern mhux bil-paroli biss, mhux bil-klim biss, iżda hemm kliem jgħaddi għall-fatti hawnhekk qegħdin naraw kif dipartimenti varji li huma taħt ir-responsabilità ta' ministeri varji qegħdin jaħdmu jitfit sabiex proprju naraw li l-isport ġo pajjiżna jkompli jikber u jkompli jsir aktar funzjonabbli. Huwa qal li l-klabs li jagħmlu xogħolhom kif suppost u jippjanaw minn qabel m'għandhom isibu ebda intob dwar reġistrazzjoni ta' persuni minn pajjiżi terzi.